Jena personalment ħassejtni mqanqal kif smajt storja daqshekk reali ta' kif persuna mormija, persuna bla futur, il-mulej mhux biss kapaċi jiġborna, ma kapaċi wkoll jagħtina futuru tagħna. U tħossok imqanqal għaliex aħna bħala bnedmin l-emozzjonijiet, sentimenti tagħna huma parti minnha. U kif inħossuna, jekk tħossok imdejja, jekk tħossok ferħan, jekk tħossok beżan, dan kollu jaffettwa l-imġiba tagħna, kif aħna nġibu ruħna. Il-biża' pereżempju, meta inti tibża, meta tibża il-probabilità hi li tingħalaq fik innifsek u tħossok tant imgerrex li ma tkunx trid tagħmilha ma' nies u ma tkunx trid tilqa' l-isfidi li jkun hemm quddiemek. Il-biża' hija komuni għalina lkoll. Kull bniedem, anke il-Kristjan kapaċi jibża. Li kieku mhux hekk għalfejn Ġesu qalilna li tibżawx merħla żgħira għax oġbu l-missiela tikom is-saltna. Kemm il-darba Ġesu għanqal ħeġġeġ il-dixxipli tiegħu tħallux qalbkom tkun iddisturbata. Intom temnu f'Alla, emnu wkoll fiha. Nagħtikom is-sliem, nħallikom is-sliem tiegħi. Da kollu bħala antidotu, ġifi bħala għax Ġesu jaf li aħna kapaċi nintimidaw ruħna, kapaċi nitnajxaw, nibża. U forsi anke nitwerru u għalkemm forsi ma nurux li aħna mwerwrin, però l-biża' hemmhekk ikun. Dan mhu xejn ta' barra minn hawn għaliex anke l-Apostlu Pawlu li aħna nafuh bħala serv fidil tal-mulej li mill-bidu mindu il-mulej ħattru bħala apostlu, Ġesu qal lil Ananija mur għandu għajdlu kemm hu jeħtieġlu ibati minħabba ismi. Ġifieri Ġesu qallu mill-bidu net li kien se jara ħafna fuq wiċċu. U bħalissa għandna il-privileġġ li qegħdin nistudjaw l-Atti tal-Apostli u naraw l-avventuri ta' dan raġel. X'kien kapaċi jagħmel għall-mulej. Sempliċi raġel ta' bdemmu l-laħam bħalna. Hawnhekk meta wasal Korintu però, fin din is-silta li qrajna dal-għodu, meta wasal Korintu apparentament dam ma beda jippriedka u jgħallem tant li il-mulej Ġesu kellu jidirlu bil-lejl u qallu la tibżax imma tkellem u tiskoċċ. La darba Ġesu qallu la tibżax mela kienet jibża. Kienet jibża u kellu raġun jibża, umanament kellu raġun il għaliex Korintu kienet il-matab tal-Greċja. Iż-żibel kollu morali tal-Greċja kien miġmuh prattikament f'Korintu. Tant li awtur antik kien jgħid li mhux ħalku raġel u għall-vjaġġ lejn Korintu. Nisa u tfal żgur li le m'għandhomx imorru Korintu. U laqas l-irġiel kollha m'għandhom jippruvaw morru Korintu għax hemmhekk kienet il-fossa l-arukażijiet u mhux anqgħod nidħol f'dettalji. Korintu kienet proverbjali għal kemm il-bniedem kapaċi jereq f'inġustizzja, f'ħażen u f'perversità. U Pawlu s-sogra illi jmur hemmhekk però meta mar hemmhekk u raba għajnejh din ix-xena, din kultura sfrenatament pagana daħal fuq xortu. Tant li Ġesu kellu jgħidu la tibżax imma tkellem u la tiskoċċ. Pawlu ħass l-oppożizzjoni meta qasbis fetaħ ħalqu. Ħass li l-kultura, is-soċjetà kienet kontrih. U minu jien sempliċi bniedem biex nopponi, biex nikkonfronta kultura li naf li hija kontra Alla u kontra l-ġustizzja tiegħu. Fatti, u nifsu meta kiteb l-ewwel ittra tiegħu lill-Korintin, lil dawn in-nies li permess tiegħu kienu konvertew u ħadnu l-Evanġelju,
ammetta magħhom ċaru tont u għalilhom jiena meta kont magħkom bid-djufija u bil-biża u bit-trejt kbir. Pawlu bħala bniedem beża. U laqqas kien waħdu għaliex in-nies Alla huma min huma anke l-aqwa fosthom jiġu perjod fejn jeżitaw, fejn jieqfu, fejn jafu li suppost x'għandhom jagħmlu u jibqgħu ma jagħmluhx. Huma fidili lejn Alla, però hekk ġralu wkoll Elija. Elija wara li konfronta il-paganiżmu ta' Jezebel u l-assissin ta' Baal u Alla taħ vittorja tremenda fuq il-Muntanja Karmel, mhux vera. Però xi ġralu Elija immedjatament wara dik il-vittorja fejn Alla wera biċ-ċar illi hu Alla l-ħaj. Alla l-ħaj. U allura Elija għallilhom jekk Alla u jekk il-mulej u Alla għaqdu lilu, ma jekk Baal għaqdu lilu, iddeċidu ġifieri. Alla vindika, Alla wera fiċ-ċar li Elija kellu raġun, Elija il-profeta tiegħu, però Elija immedjatament ħarab u baqa' sejjer fid-deżert qed naqra issa, jum mixi. Sa ma wasalu qgħad taħt siġra tal-ġummar u xtaqa lih li jmut u qal biżżejjed. Issa mulej ħud li ħajti għax minix aħjar minn missirieti. Għadek bniedem li għadu kif esperjenza vittorja tremenda. Tremenda. Waħdu kontra kulħadd. U issa hawnhekk b'depressjoni qalila qed jitlob lil Alla biex joħoddu ħajtu. Xbajt qed jgħid xbajt ma nistax inkompli minix aħjar minn missirieti. Il-bniedem kapaċi mill-quċċata jaqa' fil-fondoq, jaqa' fil-wiet fejn iħossu waħdu, jħossu mitluq, jħossu abbandonat anke minn Alla. L-istess ukoll ġralu Ġeremija. Ġeremija il-profeta li aħna nafuh bħal-profeta Bekkej tant kien iħobb l-Alla u meta jara lin-nies ta' madwaru qegħdin ipartuh ma' statwi tal-ġebel u tal-metall fl-idolatrija tagħhom. Ġeremija f'kapitlu 12 tal-ktieb tiegħu jilmenta ma' Alla u jgħidlu inti ġustu mulej meta jinnilmenta miegħek. Imma ħallini nitkellem miegħek fuq il-ħaq tiegħek, għaliex triq tal-ħżiena għandha r-risq. Ġeremija huwa imdejjaq, huwa wkoll imħawwad. Qed jgħidlu lil Alla għaliex it-triq tal-ħżiena issib is-suċċess. Għaliex huma ferħana dawk kollha li jimxu bil-qerq. Int ħawwadthom iva u qabdu l-eruq. Int ħawwilthom qed jgħidlu lil Alla. Iva qabdu l-eruq huma jikbru iva u jagħtu wkoll il-frott. Int rib lejn fomhom u bogħod minn qalbhom. Iżda intom ulej tafni, tarani u tifli kif inhi qalbi miegħek. Ġeremija jinsab mħawwad għaliex fil-waqt li qed jara lin-nies ħżiena qegħdin igawdu kull tip ta' suċċess. Mentri hu fil-ministeru tiegħu bħala profeta jinsab prattikament b'daru mal-ħajt mu qed jagħmel ebda progress ta' xejn. Ġob ukoll, Ġob Alla għallu lil Satana ikkonsidrajtu lil qaddej tiegħi Ġob m'hemm ħadd bħalu fuq l-art. Ġob meta kien pruvat Ġob tkellem u qal ħajtħassar il-jum li fih twelidt u l-lejl li fih qalu tnisser raġel ħajkun dlam dak il-jum, ħa ma jqisux Alla mill-loli u lanqas id-dawl ma jittifuqu. Għandna dal-bniedem rett, bniedem ġust, bniedem illi għandu l-biża' Alla u frattant tawek qed jisħet il-jum meta twieled. Kapaċi l-bniedem tant jitwerwer, għawek niftakru l-Ġob kien prattikament issawek marita għall-aħħar u fejn qabel kien sinjurun issa ġie bit wara u l-oħra qudiem m'għandu xejn, telef il-familja, telef il-ġid tiegħu.
nibdew ninnotaw kemm aħna bħala bnedmin dgħajfa u li tibża hija xi ħaġa kważi naturali. Jekk nerġgħu nsemmu l-Apostlu Pawlu fit-tieni tal-Korintin jgħid dwar l-esperjenzi tiegħu. Jgħid li ma rridkomx ma tkunux tafu ħuti it-taħbit tagħna li ġie fuqna fl-Asja. Kif konna mafusin bla qies aktar milli konna nifilħu. Hekk li qtajna jiesna li nibqgħu ħajjin. Pawlu qata' jiesu tant skoraġġixxa ruħu illi qal mhix worth it illi nkomplu. Saħansitra kellna fina nfusna s-sentenza tal-mewt. Kellna fina nfusna s-sentenza tal-mewt. Anke l-Kristjan kapaċi jasal ħanejdu hekk biex ikun daru mal-ħajt. U allura f'sitwazzjonijiet hekk fejn se nsibu l-qawwa tagħna. L-istess Apostlu Pawlu ikompli jgħid illi kellna fuqna s-sentenza tal-mewt biex ma jkollniex tama fina nfusna imma falla li qajjem il-mejtin. Alla kapaċi għallimna minn dawn l-esperjenzi qarsin. Ħafna drabi ħossuna weħidna l-dgħajfa u l-bqija sabiex il-fiduċja tagħna impoġġuha falla l-imbierek u fih waħdu. Ma jkollniex tama fina nfusna iżda falla li qajjem il-mejtin. Appuntu l-istess Apostlu Pawlu meta kien Korintu u Ġesu kellu ikellmu u jgħidlu la tibżax imma tkellem u la tiskoċċ. Wettaq il-ministeru tiegħek. Għaliex? Ir-raġuni li tagħ hija raġuni waħda u tajba. U tajjeb illi niftakruha meta aħna niġu konfrontati bi-sfida qawwija. Illi jiġu fuqna l-arrieda kif ġew fuq Elija, kif ġew fuq Ġobb, jiġu fuqna minn avviż. Se jkun is-sosten tagħna dak il-ħin. Ġesu jgħidlu lil Pawlu la tibżax għax jien miegħek. U ħadd ma jaħbad għalik biex jagħmel id-deni għax għandi ħafna nies f'din il-belt. Ir-raġuni bażika għalfejn m'għandniex nibżgħu hija għax Alla hu magħna. Alla hu magħna. Il-turija ta' din il-verità stupenda Alla diġà tgħajjilna fl-inkarnazzjoni ta' Ibnu Ġesu. Meta ġie fostna l-isem li tagħh kien Emmanuel. Alla hu magħna. Alla li jammar fl-ogħla smewiet. Alla li huwa lilin minn dan l-univers li hu stess ħalaq, Alla wkoll jinsab preżenti ma' uliedu. Preżenti kullumkien. Jekk hemm xi ħaġa ovvja fl-Iskrittura hija li Alla jinsab kullumkien. Kif tallimna ngħidu meta konna ċkejknin Alla jinsab fis-sema fl-art u kullumkien. Allura omni preżenti. M'hemm ebda post fejn Alla mhuwiex preżenti. Aħna fik ngħixu u nitħarku u għandna l-eżistenza tagħna għax aħna wkoll nislu. Ġifieri anke kif qal David, fejn naħrab mill-preżenza tiegħek? Jekk nitla fil-ogħla muntanja, inti tinsab hemm, jekk ninżel f'xogħol, inti tinsab hemm. Alla jinsab kullumkien. Però allura x'irid jgħid eżattament meta lil Pawlu qallu jiena miegħek? La darba Alla jinsab kullumkien. Jiena miegħek hija weda illi bija Alla jurina s-suffiċenza tiegħu. Jurina illi hu kapaċi iberikna, kapaċi proteġina, kapaċi ifarraġna, kapaċi isostnina sabiex is-sejħa tagħna nkunu kapaċi wettquha bl-unuri. U Pawlu difatti hekk għamel meta irċieva dal-messaġġ mingħand il-mulej. Mulej qallu jiena miegħek u ħadd mu ħajħabat għalik biex għamlek id-deni. Għax għandi ħafna nies f'dil belt. Pawlu hemmhekk sab il-kuraġġ. Notaw li l-għamel xi eżerċizzju psikoloġiku u laqqas xejn minn dan, sempliċement qabad mal-weda ta' Kristu. Il-weda ta' Kristu jien miegħek. Forsi ma nħossuhx Pawlu ċertament, probabbilment ma ħassx il-preżenza ta' Alla f'belt
mogħtija għal ħażen. Belt li kienet marqa fl-inikwità u fl-inġustizzja. Kull fejn ħares ra idolatrija. Kull triq li lewa ra briedel tal-prostituti. Frattant il-weda ta' Kristu kienet jiena miegħek. U hawnhekk meta jiena nemmen fil-weda ta' Alla, ma jfissirx li qed inħoss. Imma Alla huwa ma' niesu. Huwa ma' niesu sabiex ifarraġhom, sabiex f'xirka flimkien il-bniedem, il-Kristjan, dajjef kemm hu dajjef, ikun kapaċi jwettaq ir-rieda ta' Alla. X'aħna fl-aħħar mill-aħħar m'aħna xejn li f'ġarar tal-fuħħar. Ġarar tal-fuħħar apposta dajfin sabiex kwalunkwe ħaġa illi jirnexxielna nagħmlu għal grua ta' Alla tkun tidher, tkun evidenti, tkun ovvja illi mhux aħna minnha bil-qawwa tagħna. M'għamilha Kristu permezz tagħna. Jiena ninsab miegħek sabiex jikkomunika r-rieda tiegħu u hekk għamel, għallu tibżax, tkellem, ippriedka l-Evanġelju, Pawlu hekk għamel. Pawlu wkoll bil-weda ta' Kristu, ovvjament, seta' jitgħawwem fl-imħabba ta' Kristu. Meta ngħidu l-imħabba ta' Kristu illi rridu ngħixu nesperjenzjawha f'soċjetà illi prattikament twarrab il-Alla. Id-dinja hija għadu ta' Alla. U aħna frattant qegħdin fid-dinja u man-nies tad-dinja. U ħaġa waħda li sostnina, il-weda ta' Kristu jiena ninsab miegħek. Għala lid-dixxipli qabel tal-allura fis-smewwiet, morru fid-dinja kollha, xandru l-Vanġelu, għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. U għalmuhom iżommu kull ma kmandajtkom jiena u wara jien ma'kom dejjem. U dik il-weda li sostni lill-Knisja illi Ġesu qal jien qed nibgħatkom bħal ħrief fost lill-pub. Inħossuha u nafuha il-riski, il-perikli li hemm. Mhuwiex faċli illi tkun ħaruf fil-preżenza tal-pub li jridu jibelgħuk. Imma l-ħaġa li sostnina hija jien dejjem magħkom. Jew preċiżament kif qala jien magħkom il-ġranet kollha. Kull filgħodu, kull meta tistembaħ, inti taf li Ġesu huwa miegħek. Ma kienitx kelma firħa meta Ġesu qalilna li anke fejn tnejn u tlieta jiltaqgħu f'ismi hemm jien nkun magħhom. Alla jidentifika lil nnifsu ma' niesu sabiex jipproteġihom, jiggwidhom, jgħinhom, iberikhom u bekk nkunu kapaċi illi il-ħaġa li tidher impossibbli għalina, u ċoe li naqdu l-Alla fis-safa tal-qalb, brieda tajba, f'post fejn taħdem fejn taħdem. Taħdem fejn taħdem, x'assib, ħażen, brikkunaġni, da, ċajt pastas, min kollox. F'dak it-tip ta' ambjent. Inti tajt impossibbli li ngħix ta' Kristjan f'dak it-tip ta' ambjent. Mhux biss huwa possibbli bil-weda ta' Kristu jien ninsab miegħek. Bħalla Apostlu Pawlu, kapaċi tgħid jien kollox nista' nagħmel permezz ta' Kristu li qawwini. Għandna l-eżempju ta' Mose meta wara li kien ilu 40 sena jirannaċ fil-deżert ta' Midjan. Derlu Alla fil-siġra tagħlu li jaqbad mingħajr ma jkun ikkonsmat. U bagħtu għand il-Farawni biex joħroġ lil-Lut mill-jasar tal-Farawni. U qallu tassew jiena nkun miegħek. U dan ikun sinjal għalik li jimbagħtek meta toħroġ il-poplu mill-Eġittu intom tqimu lil Alla fuq din il-muntanja. Fost il-ħafna affarijiet li qallu, waħda mill-wedi li tirkaċċa illi hija prominenti jien se nkun miegħek.
jien se nkun miegħek. L-istess ħaġa qal lis-suċċessur tiegħu il-Ġożwe. Ġożwe illi Alla inkarigah biex ikun mexxej ta' Iżrael wara l-mewt ta' Mosè. Sa Mosè profeta bħalu qatt ma kien der. Xi ħaġa evidenti ħadd ma kien bħalu f'dawk li għelimu l-Eġubijiet kollha. Li l-Mulej bat biex jagħmel frat il-ġittu kontra Farun, kontra l-qaddiet tiegħu kollha. Lanqas ħadd ma kien bħalu f'dik lied qawwija u f'dak il-wieġ kollha ta' biża' kbir li Mosè għamel quddiem għajnejn Iżrael kollu. U issa biex jħodlu postu Ġożwe. Min hu Ġożwe? Ħadd ma jaf bih. Ġożwe kien is-seftur tiegħu. Kien jaqdih lil Mosè. Ma kien ħadd speċjali, u Alla ħatar lil Ġożwe. U aħna kultant iħossuna li rridu nieħdu post xi ħadd tant kien kapaċi u tant kien brillanti u jien ħankompli x-xogħol tiegħu. Iva int. Illa għaliex l-istess wieda illi Alla ta' lil Mosè jagħtiha wkoll lil Ġożwe. Il-ktieb ta' Ġożwe kapitlu 1 vers 5 ħadd ma jkun jista' jieqaf quddiemek. Il-jiem kollha ta' ħajtek, bħalma jien kont ma' Mosè, hekk inkun miegħek. La nħallik u lanqas nitilqek. L-istess wieda li Alla ta' lil Mosè, Alla jagħtiha wkoll lil xi ħadd li ma kienx famuż bħalu, imma attwalment Alla ried li jkompli x-xogħol tiegħu. L-istess ukoll Alla jagħti l-wieda tiegħu jiena nkun magħkom lin-nies in ġenerali kollha tiegħu. Lilek fil-ktieb ta' Iżajja pereżempju, kapitlu 43 vers 2. Meta tgħaddi mill-ilmijiet jien inkun miegħek. U meta tgħaddi mix-xmajjar ma jarqukx, la tibżax għax miegħek jien. Kull darba. Il-wieda ripetuta illa għaliex Alla magħna, Pawlu jgħid, min jista' jkun kontra tagħna. Jekk Alla magħna min jista' jkun kontra tagħna. U li ma frankex l-istess ibnu ma taħ għalina l-koll, kif ma jtinx miegħu b'xejn, wiex kollha. Bħalma qal wieħed awtur Alla u jien niffurmaw maġġoranza. Ħasbu ftit wara. Alla u jien. Matul dis-sena li għandna qudiemna, mimlija possibiltajiet. Ejjew narfu nimxu matula fil-preżenza t'Alla. Alla magħna. U għalkemm nidru dgħajfa u nidru li maħniex kapaċi, iva, jien ninsab miegħek. U allura dik hija raġuni valida, l-unika raġuni il għala jien għandi nibqa' fedelment insegwi wara Ġesu bħala d-dixxiplu tiegħu. U nkun l-aqwa tip ta' dixxiplu għall glorja ta' ismu. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now